Komplu bil-program. Ġej il-bew sissa. U ekku, Kane inside, nilqawk magħna Kane. Mela, manager għal komunikazzjoni Responsible Gaming Foundation, illi nafu kemm kellimna diversi drabi anke fi programmi oħra xinkun edha ninsartak narak ukoll flimkien Manġela u dejjem titkellem dwar l-arfin illi hawn palissa għaddej fuq il-kampanja li ilha għaddejja mhux ħażin ukoll Take Action, Be a Winner, Know Your Limits. Illum għandna suġġett illi jiena meta rajtu għat l-anzjani. X'in is-sitwazzjoni għalfejn għażilt illi nitkellmu dwar l-anzjani fejn jidħol il-logħob ukoll? Nsellimlek Antonella u nsellem lit-telespettaturi kollha, il-kampanja Take Action, il-kampanja medjatika wiesa li tista' tgħid li morna inħabtu l-bibien tal-poplu Malti u Awċi biex narfuhom vis-à-vis x'inhu lob tal-azzard, x'inhu lob, x'inhu gambling, x'inhu gaming, id-differenza bejniethom. U noqtu suġġetti bħal-huma l-anzjani. Il-qatna s-suġġett ta' tfal tagħna, il-qatna s-suġġett ta' żgħażagħ tagħna, tal-adulti u għaliex le anke tal-anzjani vis-à-vis il-lob tal-azzard eċċessiv. Wieħed mid-deliverables tal-kampanja kienet filmati edukattivi, Antonella, fejn wieħed minnhom jolqot speċifikament is-sitwazzjoni tal-anzjani, is-suġġett tal-lob tal-azzard fost l-anzjani tista' tgħid huwa suġġett importanti li niddiskutuh, importanti li jkun hawn awareness fuqu u ma ninħbewx fuq dan is-suġġett għaliex hija realtà li magħha ġib karba soċjali u s-soċjetà huwa d-dover tagħha li tisma' din il-karba u permezz tal-Fondazzjoni Lob Responsabbli tisma' din il-karba u tagħti s-sapport neċessarju. Taħseb imma li jista' jkun il-każ li l-anzjani forsi jkollhom ħafna aktar ħin fuq idejhom, allura jħossuhom bored u iridu jagħmlu xi ħaġa u forsi din tispiċċa illi teċithom illi jisma' hemm iċ-ċans li nirbaħ jew. Ekku, ara, il-fatturi huma varji. Mela l-ewwel ħaġa il-flus fil-but, ġifieri, inti għandek ammont ta' anzjani li jkollhom lira tajba taħt rashom u ma jkollhomx fejn jonfquha. Barra minn hekk kollok każijiet sfortunatament li anzjani jonfqu fil-lob tal-azzard dak kollu li jkollhom taħt rashom. Allura, kif se naraw fil-filmat minn hawn ftit ieħor, importanti li nżommu kuntatt għaliex mal-ġenituri tagħna, mal-anzjani tagħna, għax jekk iħossu ruhom waħedhom l-anzjani tagħna ma jkollhom kuntatt ma' ħadd, x'jiġri jistgħu jaqgħu għal diversi vizzi, diversi reperkussjonijiet. Allora jridu noqogħdu attenti kif se naraw fil-filmat inżommu għajnejna miftuħin vis-à-vis l-anzjani tagħna. Ekku ġifieri jista' jkun illi anke pereżempju naf ikollhom ħabiba jew innaf ġar jew xar illi tħajjara isma' trid immorru hemmhekk nilagħbu kif ħadqattaw ħin ħanqogħdu dejjem id-dar, naraw it-televiżjoni, x'ħanaqbdu nagħmlu allura tibda dejjem tiżdied imbagħad. Importanti ħafna li il-Fondazzjoni Lob Responsabbli hija favur ir-responsabilità. Jiġifieri jekk persuna semmejt inti każ anzjana tissoċjalizza tmur pereżempju ħansemmi it-tombla. Importanti ħafna li dik il-persuna tatwa tkun responsabbli, tatwa l-limitu ta' flus u l-limitu ta' ħin. Kif jgħid il-Malti, ma tinġarx mal-kurrent. ċaġa li wkoll qabel ma naraw il-filmat, ejja nżommu f'moħħna meta se tarawh il-filmat, araw anke l-kliem illi il-xandara preżentatriċi Angela Ġus b'mod ċar ħanaraw eżattament anke l-kliem. Ġinti meta tagħmel anke l-scripting ta' x'sejjinat hija stampa ċara illi hemm bżonn ħanitkellmu wkoll dalwaqt dwar anke survey li jsir qed nistennew ir-riżultat u intkom tażlu dawn is-suġġetti u dawn anke il-kampanji biex aħna dejjem infakru nagħlmu u nipproteġu
Mhux l-anzjani biss, Ekku. imma l-kulħadd, għax kulħadd, il-kulħadd tista' Ekku, tiġri. ekku. Naraw flimkien. Is-solitudni tbeżza lil bniedem. ċertu anzjani jispiċċaw jgħixu fis-solitudni meta suppost jibdew igawdu l-irtirar. Persuna anzjana li tgħix weħda faċli taqa' f'xi vizzju. Uħud jinfexxu fit-tipjib u fl-alkohol, oħrajn jaqgħu għall-lob tal-azzard. Il-lob tal-azzard milgħu b'responsabilità jista' jkun ta' faraġġ soċjali. Jgħin sabiex tgħaddi sija żmien, tiltaqa' ma' nies oħrajn u jagħtik pjaċir. Madankollu jista' jwassal ukoll għal eċċessività meta jinqabżu il-kontrolli fuq il-ħin u fuq il-flus. X'nistgħu nagħmlu biex dan ma jseħħx? X'nistgħu nagħmlu biex l-eċċessività ma twassalx għal riperkussjonijiet finanzjarji, soċjali u saħansitra mentali. Nuru rispettu imħabba lejn l-anzjani tagħna. Ninteressaw ruħna fir-rutini tagħhom u nżuruhom meta nistgħu. Ngħinuhom ma jaqgħux fis-solitudni u nżommuhom il-bot mill-vizzi, il-bot mill-lob tal-azzard. Nistgħu nagħmlu sforz lill-anzjani tagħna, nistgħu nuruhom ir-rispett li jixirqilhom billi nqattaw il-ħin magħhom. Nistgħu niġġieldu s-solitudni u nwarbu l-periklu tal-lob tal-azzard eċċessiv. Take action, kun rebbieħ, ara fil-limiti tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. U hemmhekk allura rajna stampa ċara fil-qasir il-messaġġ illi tridu twasslu. Il-tfal jew dawk tal-madwar li jkunu jafu lill-anzjani, x'iridu jkunu dawk is-sinjali illi diġà dan l-abbuż ngħidu jiena? Antonella, li biex nibda nagħmel daqsxejn aċċenn skont stħarriġ partikolari li wettqet il-gazzetta illum, hemm tendenza tal-lob tal-azzard fost etajiet ta' bejn 51 u 65 sena. Allura, dik l-age bracket, l-anzjani tista' tgħid, hemm predominanza tal-lob tal-azzard fil-tramuntana u nofsinhar tal-portijiet Northern u Southern Port Region. Allura, dawn il-messaġġi permezz tal-kampanja Take Action xtaqna noqtu dik l-age bracket. Issa, rigward is-sinjali huma varji, imma ikun hemm sinjal aktar b'saħħtu minn ieħor. Pereżempju, ikollna każijiet, nisimgħu b'każijiet fejn l-anzjan jew l-anzjana ma jkunx normali għalih li isemmi flejjes jew isemmi nuqqas ta' flus min-naħa tiegħu jew tagħha. U dan is-suġġett jibda jqum b'mod aktar frekwenti ma' tfal tiegħu. Saħansitra ikun hemm każijiet fejn jitlob il-flus, fejn qabel ma jkunx qed jitlob, jew jitlob il-flus mhux mingħand it-tfal tiegħu, minn nepotijiet. Allura hemmhekk toħroġ mistoqsija x'inhu jiġri. Jew bih xi oġġetti jew. Ekku x'qed iwassal għal dan. Normalment ikun hemm riperkussjonijiet varji, fosthom ir-riperkussjonijiet tal-lob tal-azzard li riperkussjonijiet finanzjarji huma ta' min iqajmu ħsieb tħassib inkwiet fil-moħħ tal-ulied. Sitwazzjonijiet oħrajn, sintomi oħrajn, pereżempju kif tapproċċa lill-anzjan u tgħidlu għalli jista' jkun għaliex qed titlob il-flus għandek. Tidħollu bil-mod. Tidħol bil-mod, tikkomunika madwar il-mejda. Dejjem tuża tonalità baxxa, m'hemmx għalfejn għajjat u storbju għax tiswar. U normalment il-persuna l-ewwel ħaġa li tagħmel hija li tinnega. Le, mhux minnu għandi dak il-vizzju, le mhux minnu qed nilgħab b'mod eċċessiv, jiena qed immur biex nissoċjalizza, eċċetera, eċċetera. Il-lob tal-azzard mhuwiex bħal vizzi oħrajn, Antonella, li inti għandek riperkussjonijiet fuq ġismek li juru. Il-lob tal-azzard, il-riperkussjonijiet li jibdew joħorġu fid-der huma riperkussjonijiet finanzjarji. Ikunu ġa daħlu fil-fond, ikun ila għaddejja. Normalment il-persuna issaqsi għas-support meta tiġi dara mal-ħajt finanzjarjament, soċjalment, li missierek jew ommok
jinqataw, tinbidilhom ir-rutina, tinbidilhom il-mood tagħhom, flok qabel ommi kienet issajjar kuljum f'nofsinhar qed ninnotaw li isma' qed naqqas mit-tisjib. X'inhu jiġri? Ejja nsaqsu daw il-mistoqsijiet. Il-ħajja maġla, Antonella, u dejjem ngħidha ma neħbewx wara subajna ċans biex nitkellmu mal-maħbubin tagħna ftit li jkollna. Jekk ma nistgħux nżuru face to face l-anzjani tagħna, anke telefonata tiswa ta' ġid. Isma' kif qattajt allum il-ġurnata ma' ħalli jekk ikun hemm ċertu riperkussjonijiet nilqawlhom mill-bidu. Huma ikollhom din il-ħabta li jgħidulek u li ħanqod inqabdek, ħanqod indejqek għax huma jafu li it-tfal tagħhom għandhom familja, għandhom x'jagħmlu, imma billi ssib dawn il-ftit mumenti telefonata illi tajt isma' għandek bżonn xi ħaġa, huma jafu li hemm is-support għax dik once li ma jkunux jafu biha trid turihom li jisma' edem jekk għandek bżonn xi ħaġa. Sempliċi telefonata dawn il-momenti ta' interaction huma momenti prezzjużi. Għaliex kif naqbdu ir-riperkussjonijiet mill-bidunet, hemmhekk nistgħu nsibu s-support mill-ewwel. Il-Fondazzjoni toffrih dan is-support Antonella 1777 linja ta' support nazzjonali fejn il-maħbubin jew inkella il-persuna per se tista' issaqsi mistoqsijiet mhux biss li l-nifisha imma anke lill-aġent imħarġin tagħna x'nista' nagħmel, x'ma nistax nagħmel, x'servizzi ta' support għandkom aktar barra din il-linja ta' support. Jekk saħansitra l-persuna tistħi semma leħna xi raġuni jew oħra, għandna wkoll iċ-chatline. Jista' jkun li persuna anzjana ma tkunx daqshekk dilettanta tat-teknoloġija. Allura nħeġġiġha biex tagħmel daqsxejn ta' kuraġġ, tagħmel daqsxejn ta' sforz, jekk tiddejjaq is-semma leħena fuq it-telefon tqabbad lil wieħed minn ulieda biex l-importanti li għaliex ikollna każijiet jekk iċemplu l-persuni tal-madwar l-anzjan jew l-anzjana irridu number one jikkonfermaw magħhom infushom u ma ta' madwarhom li għandhom problema. Għaliex jekk le għal xejn it-telefonata. It-tieni ħaġa li jammettu li għandhom bżonn is-support. Dak huwa l-ewwel pass li huma jekk qed jitolbuk lejnuna u inti għad tajjeb ħafna li ma ngħidux magħhom jew meta qed nitkellmu fuqhom u qudiemhom jerġa' ma nġibuhomx iħossuhom vera guilty dawn. Isom għamlu, jiġifieri qed titkellem fuqhom xkun qed jisimgħek huma sensittivi ħafna u jibqgħu jewġnu ħafna. Ikun hemm każijiet anke illi ikunu daħlu fid-dimensja u jkunu għadhom ma jafux. Kien hemm ħafna każijiet fejn anke kellhom forsi checkbooks jew kellhom il-flus u hekk huma qalbhom tajba, forsi xi ħadd talabhom jew biex ma nirreferix għal ċertu tip ta' nies illi dawn jaqbdu jituhom iċ-checkbook li jkunu ġa firmati jimlewhom għalihom u mbagħad jibdew jindunaw tal-familja li dan jew din pa' speċi jisma' kienet qed tagħti ċertu nies jgħidulha l-għajnuna u ma kien xejn għaliex ovvjament qishom qed jagħmlu pjaċir lil xulxin. Għastinduna jkunu daħlu kif naqbad ngħid f'nażba u saram kbir. Ekku, ara, il-Malti jgħidlek nikbru u nsiru tfal. Jiġifieri kif nittakiljaw il-komunikazzjoni mal-anzjani tagħna tkun komunikazzjoni meqjusa. U noqogħdu attenti għaliex il-persuna tinnega li m'għandi xejn, inti qed iġġibhom bi kbar. Dawn huma kollha każijiet li jiġru fil-ġurnata ta' kuljum. Aħseb u wara jkun hemm daqsxejn ta' vizzju li jibda jwassal għal riperkussjonijiet. Allura noqogħdu attenti, m'hemmx affarijiet ta' barra minn hawn nikkomunikaw u nuru interess fir-rutini tal-anzjani tagħna. Ekku, kull vizzju illi dan huwa wieħed minnhom jiġifieri seta' jekk kienx droga, jekk kienx alkohol, xi ħaġa li tirrepeti ruha u tibda tikkontrollak, mela awtomatikament mal-ewwel qabdu
U saqsu għallajnuna, toqodux tiddejju naf li bħalissa dal-ħin ikunu ħafna anzjani, ħafna nisa tad-dar li jkunu qegħdin isegwuna, illum is-suġġett dar mal-anzjani. Għaliex aħna rridu nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna wkoll, ġifieri rridu support speċjali jerġa'. Ara Antonella, jekk il-lob tal-azzard, il-famuża logħba tat-tombla, nilabuha b'responsabilità u taħt kontroll. Nieħdu il-pjaċir minna hija attività rekreattiva, nissoċjalizzaw ma' ħaddieħor u ma fiha xejn ħażin. Hemm ħafna lob ieħor apparti t-tombla, ġana forsi qed issemmili t-tombla, hemm lob eżempju. Imma hemm lob ieħor ukoll li xorta waħda jistgħu jabbużaw li jilagħbu. Importanti li f'kull attività ta' lob kif inħossu li l-kuxjenza tniggizna, nkunu kapaċi nqumu minn fuq dik il-mejda u ngħidu daqshekk mhux għall-ġittana biss, imma għall-ġitta uliedna Antonella. Kejn jiena nirringrazzjak dejjem nieħu pjaċir nintervistak għax anke l-mod hekk fil-fatt kont qed ngħidlek għatlek l-scripts f'idejk kienu tix ninduna jiena kemm ix-xogħol tiegħek huwa verament b'responsabbiltà kbira, naf li tissapportjaw ħafna għandek tim kbir ukoll miegħek illi minn hawnhekk ngħidilkom proset għaliex imnella konna fondazzjoni bħal din illi tkun qed tagħti dan is-support. Grazzi ħafna l-kumplament tal-ħidma it-tajba, però hawnhekk nixtieq illi qabel ma ngħaddu għall-filmat ta'